Insemmilkom u nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Globalist. F'dan il-programm illum se nitkellmu dwar l-Unjoni Ewropea u kif din qed taffettwa l-popli u l-pajjiżi Ewropej. Jidher li wieħed wara l-ieħor il-gvernijiet mixtrija u laqgħa pro-EU qegħdin jaqgħu. Fadal ħafna x'isir però. Il-popli, speċjalment dak Malti, għadhom taħt is-seħer tal-propaganda tal-partiti tradizzjonali. Il-gvernijiet li qegħdin jaqgħu taħsbux li ma kinux jafu x'qed jiġri u x'inhu s-sentiment popolari, iżda kienu jagħlqu għajnejhom u ħalqhom għaliex kienu paxxuti bil-ħajja ta' re l-Kummissjoni Ewropea tixtri lil kull kap ta' stat. Hawnhekk jiddispjaċini ngħid li l-poplu tagħna għadu mhux lest biex jagħmel il-pass minn barra li l-oppożizzjonijiet li għandna u li għandhom il-partiti tradizzjonali tagħna huma dgħajfa u diżorganizzati wisq. Ftit il-popli Ewropej qegħdin jindunaw x'vera sara fl-EU u għalfejn din ġiet krejata. Meta f'nofs id-disajnijiet f'Malta konna nisimgħu pritki dwar l-Unjoni Ewropea u kif din kienet is-salvazzjoni tagħna u li mingħajrha se nerqu, dawn kienu kollha pritki folot. Kienu miktuba b'appoġġ tal-Kummissjoni Ewropea li dak iż-żminijiet kienet tappoġġja finanzjarjament u anke permezz tal-medja partiti li kienu pro-EU. Għaw Malta nafu kif żviluppaw l-affarijiet u nafu wkoll min spiċċa vera gawda mill-EU. Il-poplu fil-massa tiegħu żgur li ma ħax benefiċċji kbar. Il-benefiċċji kbar ħaduhom minn bih u minn għadu qiegħed ibih lil pajjiżna. Llum ninsabu f'sitwazzjoni fejn l-Unjoni Ewropea saret l-għadu tal-popli Ewropej. Dan għaliex ir-regoli neoliberali li ġew miktuba minn numru kbir ta' lobbyists li huma leali biss lejn il-kumpaniji multinazzjonali ma jimpurtahomx mill-liġijiet li hemm f'kull pajjiż membru jew kemm ser jaffettwaw ħażin lill-familji, iżda jimpurtahom biss kemm kienu ser jagħmlu profitt lill-bosses tagħhom. Dawn il-bosses huma l-istess individwi li appoġġjaw finanzjarjament lill-partiti tradizzjonali. Meta tasal l-elezzjoni ġenerali, li hu kienet biss idea sabiex teqret il-kura li l-pajjiżi kellhom mill-partiti tagħhom. Fil-fatt illum il-partiti m'għadhomx leali lejn il-pajjiż jew lejn il-popli iżda lejn li hu. Pereżempju għal bosta partiti tradizzjonali, kumpaniji li qegħdin jistanawmu fuq l-iskjavitu, media mainstream u anki sudditu politiċi tan-neoliberaliżmu. Id-demokrazija għandha valur biss jekk li hu tibqa' tisraq is-sovranità ta' kull pajjiż membru. U l-Amerika tibqa' tuża lil-EU sabiex tidħol fi gwerer leġittimi li jħallu eluf ta' nies mejta u eluf oħra mingħajr familja, dar, pajjiż u futur. Dan huwa l-futur vera li l-EU kellha f'moħħha għall-Ewropa. Lieħ mill-iskjavitu, gwerer qattila, distabilizzazzjoni u serq ta' pajjiżi sħaħ u anki nies permezz tal-immigrazzjoni. Għalhekk l-EU illum qegħdin narawha dejjem tmajna tinżel aktar fl-abiss għaliex il-popli qegħdin jintebħu bit-tradiment u bl-ingann ta' din l-għaqda ta' pajjiżi li ta' parsi hija favur in-nies. Il-politikanti u l-partiti li qegħdin ta' parsi jippreżentawna ġewwa Brussels u f'kull pajjiż ieħor jinsabu biċċa waħda mal-EU u għas-servizz ta' din l-għaqda mimlija b'interessi privati. Dan huwa tradiment ta' proporzjon ġgantesk. Milu smajna wkoll il-Parlament Ewropew għadu kif ivvota sabiex li hu jkollha armata kbira mħallsa u sostnuta mit-taxxi tal-popli Ewropej. Huwa vera inkredibbli wkoll il-fatt li l-popli Ewropej mhumiex jindunaw b'dan l-ingann sfaċċat. Huwa tal-biki il-fatt li f'Malta il-maġġoranza tan-nies għadhom jaħsbu u joħolmu li hu hija xi protettriċi tagħna u li din tixtieqilna futur sabiħ meta l-verità li tniggħes hija li meta li hu tapplika xi regoli din tapplikahom f'kull pajjiż sabiex taġevola l-aġenda tal-korporazzjonijiet. U mhux ittejjeb il-ħajja tan-nies. L-iskuża li hu qiegħda tagħtina xi drittijiet hija falsa u ħrafa għaliex kull bniedem parti minn nazzjon kien diġà qed igawdi mid-drittijiet kollha possibbli. Bosta minn dawn it-taxxi jkunu moħbija tant tajjeb li l-popli anqas jindunaw li qed iħarsuhom. Fil-fatt din il-mossa ta' armata ġdida tal-EU hija waħda minn dawn il-manuvri li ser iġġiel lill-popli membri fl-EU sabiex iħallsu ħafna aktar taxxi biex isostnu lil din l-armata. Però din il-mossa għalfejn taħsbu li saret? U għalfejn issa?
Din saret għal diversi raġunijiet. In-NATO li hija għada ta' pajjiżi li jieħdu sehem f'attivitajiet militari diġà teżisti u dawk il-membri li qegħdin fiha diġà jħallsu miżati għolja bil-GDP tagħhom. Allura nsaqsi, għalfejn li trid armata oħra kbira meta l-ewwel net il-pajjiżi membri diġà għandhom l-armati rispettivi tagħhom. U anke meta uħud minn dawn l-istess pajjiżi huma diġà membri fin-NATO. La dubju issa li ser jiġri huwa li dawk il-pajjiżi li ma kinux membri fin-NATO minħabba raġunijiet fejn tidħol is-sovranità u s-sigurtà issa ser ikollhom bil-forsi jagħmlu parti minn din l-armata tal-EU li xorta waħda ser iddeffishom fi gwerer anke jekk dawn il-pajjiżi ma jkunux xtaqu jidħlu fihom. Minn barra hekk il-popli ta' dawn il-pajjiżi membri, inkluż Malta, issa ser ikollhom jibdew iħallsu meżata ferm kbira sabiex jikkontribwixxu għal din l-armata. Dan minn barra li l-EU ser timponi fuq il-pajjiżi membri li f'pajjiżhom ikollhom bażijiet militari, ħaġa li l-Kostituzzjoni tagħna hija kontra. Dan kollu se jitfa' ħafna aktar piż fuqna li nħallsu t-taxxi u anke fuq l-armata u s-soldati tagħna. Minħabba din l-armata ġdida, kull stat membru ser jiġi ntaxxat b'2% ta' dħul nazzjonali tiegħu kull sena. Ma rridux insemmu wkoll li meta pajjiżna ser jibda joħroġ aktar flus f'taxxi għal din l-armata, il-gvern tagħna ser ikollu inqas flus f'idejh sabiex jirranġa l-infrastruttura ta' pajjiżna. Ikun hemm flus anqas ukoll għas-servizzi soċjali, saħħa u anke edukazzjoni. U allura nsaqsi, min vera se jirigawdi minn dan kollu? X'inhu l-vera mottiv li l-EU jkollha armata enormi? Aktar u aktar meta l-EU lanqas biss hija stat. Ma ninsewx illi fl-aħħar 20 sena rajna li l-Amerika tidħol f'numru kbir ta' gwerer li l-maġġoranza kienu gwerer illegali. In-NATO kienet qiegħda tintuża biss bħala paraventu għal gwerer li kienet qiegħda taqla l-Amerika f'bosta pajjiżi sabiex tisraqhom u tikkontrollhom. Raġuni oħra hija sabiex il-familji elitisti li għandhom il-korporazzjonijiet kbar tal-armi jingħataw kuntratti multimiljonarji ħalli jżidu l-profitti tagħhom minn fuq it-taxxi tal-popli Ewropej. Ovvjament jkun hemm bosta commissions minn taħt li jkunu għaddejjin mingħajr ma intom tkunu tafu. Fil-verità din l-armata m'hemm bżonna. L-istess bħal m'hemm bżonn għaqda ta' pajjiżi bħall-EU li qed tintuża sabiex tisraq lill-istati membri permezz tat-taxxi tal-poplu u anke permezz tal-art pubblika u riżorsi naturali. U nsaqsi lil min sejra tiġġieled l-armata tal-EU eżatt? Lir-Russja forsi fi gwerra dinjija? Min vera se jirigawdi u min vera se jiribati? L-EU għada kredibbli. Għalhekk ser ikollna nistennew naraw jekk il-waqgħa tal-EU tinsabx fil-viċin. U llum se jkollna nifqgħu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-programm ieħor li jmiss Globalist, jien Robert Henry Buġejja flimkien mal-preżentaturi li kellna Malcolm Sejkel u Carmen Knaus insemmulkom.